Il-Gvern ftiem ma' ex baħara tas-Si Malta biex wara 10 snin jissiltu l-qorti ħadu ġustizzja u tħallsu l-paga u l-benefiċċji l-oħra li kienu baqgħu mingħajrhom wara li Gvern Nazzjonalista kien falla is-Si Malta. Id-deċiżjoni hija konformi ma' weda li saret fil-budget tal din is-sena fejn il-Gvern kien qal. Il-Gvern jinsab f'negozjati avvanzati mal-ex baħħara tas-Si Malta sabiex darba l dejjem tiġi konkluża l-pendenza li għandhom quddiem il-qorti. Fl-aħħar xhur il-proċess ta' negozjati għan-naħa tal-Gvern mexxew il-Ministri Owen Bonnici u Edward Zammit Lewis. U s-saga li tinvolvi madwar 40 ħaddiem ingħalqet fl-aħħar jiem wara sensiela ta' diskussjonijiet. Dan bl-approvazzjoni tal-Kabinett tal-Ministri wara li ttieħdu l-pariri professjonali u legali fosthom tal-Avukat Ġenerali. Il-Gazzetta Kulħadd li żvelat l-aħbar semmiet kif il-ħaddiema wkoll kienu lesti għal kompromess, tant li biex jaslu għal ftehim aħħari ċedew kważi li ma xkollu li kellhom jieħdu, fejn flok 8% li tipprovdi l-liġi ħadu biss 1%. Bissa fl-aħħar il-ħaddiema tħallsu fl-ewwel ta' Settembru li għadda taħt il-gwida tan-Notar tal-Gvern. Ikkwotat mill-Gazzetta Kulħadd, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici spjega kif meta għalqet is-Si Malta, il-ħaddiema baħara kienu ppreżentati b'sitwazzjoni illi jew imorru jaħdmu mas-sidin il-ġodda b'kundizzjonijiet differenti jew il-kumpanija tiġi xolta bil-possibilità li ma jieħdux il-benefiċċji li ħaqhom. Eventwalment il-ħaddiema baħara fetħu numru ta' kawżi u fosthom proċeduri biex jipparteċipaw fil-konkorsi ta' kredituri dwar il-flus li ġew mill-bejħ tal-bastimenti Zebbuġ u Maltese Falcon. Żewġ assi li kellha is-Si Malta li nbijaw bilan li jitħallsu l-kredituri bil-ħaddiema ikunu fost l-aħħar fil-lista. Dan għax l-eks Ministru Austin Gatt ġielhom imorru l-qorti biex jieħdu dak li hu tagħhom, żied il-Ministru Edward Zammit Lewis, li nnota kif il-ħaddiema kollha li kienu parti fil-kawżi qablu mal-arranġamenti li propona l-Gvern wara n-negozjati. Kien fl-2005 il-Si Malta għalqet il-bibien tagħha. Bi-Gvern Nazzjonalista, primarjament Austin Gatt, kien determinat li ma jarax din il-kumpanija tirnexxi. Tant li diversi pjanijiet imresqa mill-bord tas-Si Malta kienu dejjem injorati u finanzjament imwiet mill-Gvern sa mill-2002 qatt ma wasal. Kelliem għall-Gvern ikkonferma kif bħal dawn il-ħaddiema hemm sezzjonijiet oħra illi jridu jieħdu ġustizzja. U bħalma kien hemm min ħada fl-aħħar 3 snin qed issir ħidma wkoll biex oħrajn joħduha fi żmien li ġej.